F'dan il-miliet nixtieq nwaslilkom l-istess messaġġ li l-Anġelu dakinhar li twieled Ġesu wassal lir-rgħajja ġewwa Betlem. Inħabbrilkom ferħ kbir. Ferħ li ser ikun għall-poplu kollu. Illum fil-belt ta' David tweldilkom Salvatur li huwa il-Messija, il-Mulej. U bħala sinjal ikolkom dan. Issibu tarbija, infisqija u minduda f'maxtura. Bir-raġun jista' jitħawwad il-bniedem meta jisma' li Alla jinsab infisqej mindud f'maxtura. Imma eżistijaj dan hu l-iskandlu ta' Alla. Huwa sar tarbija bħalna biex iġarrab dak kollu li iġġarrab int u jien. Imma it-tarbija infisqija fil-maxtura tixħet ukoll dawl sabiħ fuq Marija, Ġesu. Għaliex kif jgħid San Luqa kienet li wara li welditu, fisqietu u meddietu f'maxtura. Min qatt jista' jimmaġina bliema għoża u kura Marija tfisqej lit-tarbija biex tħarisha mir-resħa u l-bart tax-xitwa u żomma fis-sħana. Hija tfisqih biex ma jbatejx it-tingejs tat-tiben li fuqu poġġietu. L-istint matern tagħha iwassala biex lil din it-tarbija tat-twelejt u allura dgħajfa għaliex għad trid trabbi tkabbar il-muskoli tħarisha billi tinfaxxa bil-faxex. Sa mill-ewwel sekli tal-Knisja, l-missirijiet tal-Knisja raw fil-faxex tal-fisqija dawk l-emejjel kollha imħabba li Marija tagħmel ma' bina Ġesu. Nagħtikom eżempju, Rupert minn Dudz, ġifieri fil-bidu tat-tieni seklu, ipoġġej fuq fom Ġesu dan il-kliem li jimmaġina li Ġesu qed jgħid lill-ommu. Jgħidilha dawn il-faxex kienu l-ewwel bewsiet tiegħek. Għalkemm kont ċkejken, int ħadd ħsieb b'mod li jixraq lill-Alla. U għalhekk rieħet l-biesi tiegħek, il-faxex tiegħek, huma hija bħal dejk tal-Libanu. Dawk il-faxex illum f'Betlem Marija tużawhom biex tfisqej lit-tarbija. Imma il-qudiem terġa' tfittixhom biex lil Ġesu tinfaxxalu il-ġrieħi, il-feriti. Huma il-faxex li Marija għad terġa' toħroġhom biex tnewwilhom lil Ġesu ħalli jinfaxxa il-ġrieħi tal-bniedem mifluġ. Huma il-faxex li dakinhar li niżlu lil Ġesu minn fuq is-salib, Marija, Ġesu, tnewwilhom lil Giuseppe minn Arimatea biex jinfaxxa il-ġisem mejjed ta' bina. Huma il-faxex li Marija ġabret u refet b'għoża wara li Ġesu qam mill-mewt u ħareġ mill-qabar.
u ħalla l-faxex warajh. Dawn il-faxex ta' Betlehem, faxex li jarmu il-fwieħa tal-Libanu, għadhom fidejn Marija. Biex illum hija wkoll tużawhom għalina, id-disċipli ta' bina. Kif Marija fisqiet lil Ġesu, issa li hija tagħna l-koll hija tfisqi anke lilna, tant kemm tħobbna u tixtieq tħaddanna dik l-istess għoża li fil-lejl ta' Betlehem hija qafset magħha lil din it-tarbija tas-sema. Marija għandha il-faxex lesti biex lilna li għadna dgħajfejn fil-ħajja tal-fidi tagħna tfisqina biex nissaħħu spiritwalment. Marija dejjem lesta li tinfaxxa kull għamla ta' ferita li aħna jista' jkollna. Anke dawk il-feriti li nkunu tajna qalbna jew ħadd ieħor qata' qalbu illi għad jgħalqu u jfiequ. U għalhekk inserraħlek rasek li l-faxex li Marija għandha fil-grotta ta' Betlehem għadhom mitnija u lesti biex jekk ikollok il-ħtieġa hija tużawhom ħalli iniżluk minn fuq is-salib tal-ħajja tiegħek. Ftit ġimgħat ilu fid-djoċesi tagħna bdejna ngħixu is-sena Marjana biex infakru l-400 sena minn meta il-kwadru mirakulowż tqiegħed fis-santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Hija sena li matula nixtieq illi induqu it-tjubija materna ta' Marija, Ġesu. Nixtieq li f'din is-sena iddedikata lill-Madonna aħna nagħmlu esperjenza, dik l-istess esperjenza li Ġesu għamel ġewwa Betlehem, billi inħossu lil Marija tfisqina u tinfaxxana. Għalhekk, fl-okkażjoni ta' dan il-miliet, inħabbrilkom ferħ kbir. Illum fil-belt ta' David tweldilkom is-Salvatur li huwa il-Messija, il-Mulej. U bħala sinjal ikolkom dan issibu tarbija, infisqija u minduda f'maxtura. Il-miliet it-tajjeb.